Il-Gvern se jagħti 5 artijiet lil klabb sportivi f'pajjiżna, dawn wara li għaddew f'mozzjoni mill-Kumitat Parlamentari tal-Kontijiet dwar l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika. Il-5 klabb sportivi li se jkunu qed jingħataw dawn l-artijiet huma l-klabb tar-Regatta ta' Birzebbuġa li se jkollhom f'idejhom maħżen fil-Belt, il-klabb tal-futbol ta' Ħarkirkop, il-klabb tal-futbol tal-Marsa, il-klabb tal-futbol ta' Witilajn u l-klabb tar-Regatta tal-Isla. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-isport Clifton Grima qal kif il-Gvern se jkompli jagħmel l-almu tiegħu sabiex jgħin lill-klabb sportivi. U aħna nagħtu l-għodda lil dawn il-klabs, l-għodda l dawn l-għaqdiet jew inkella federazzjonijiet li qegħdin jagħmlu xogħol imprezzabbli. U għaqdiet li għandhom il-livell u aspett sportiv li hemmhekk wieħed jikkompeti biex jirbaħ, imma tajb wieħed jgħid ukoll illi dawn għandhom impatt importanti ħafna fil-komunitajiet fil-bliet u d-irħula tagħna. Dawn l-artijiet se jnaqdu oħrajn li diġà ngħataw mill-2017 il hawn, fosthom lill-klabb tal-Water Polo tal-Belt, lill-klabb tal-futbol tal-Marsa, il-klabb tal-futbol Awċi Victoria SK Wanderers, il-klabb tal-basketball tal-Hibernians u lill-klabb tal-futbol Belti.